Permezz ta' dan il-kalendarju qed nuru illi il-patrimonju kulturali illi nħarsu lejh u nipproteġuh kemm jista' jkun mhuwiex iffossilizzat fi żmien, anzi huwa patrimonju ħaj. Dan għaliex f'dan il-kalendarju appuntu hemm attivitajiet varjati illi ħajolqtu lil kulħadd, attivitajiet illi ħajresqu iktar ma jmur etajiet differenti lejn il-mużewijiet u s-siti tagħna. Għandna programm varjat b'attivitajiet bħal dawk tematiċi, lezzjonijiet, lectures, attivitajiet edukattivi, museums by candlelight, il-Biennale 2026, fost attivitajiet oħra bħal mixjiet gwidati, mixjiet fil-pajsaġġ sabiex nolqtu il-gosti ta' kulħadd. Għalhekk inħeġġiġkom illi taraw dan il-kalendarju ta' attivitajiet għal din is-sena li ħajkonna l fuq minn 200 attività ħalli biħġarkom tiġu żuruna u tkunu bekk parti minna.